Waqt intervista fuq il-programm Sibt il-Punt, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela sostna li applikazzjonijiet favur proġetti ta' żvilupp li mhumiex konformi mal-liġijiet tal-ippjanar m'għandhomx lanqas biss jiddaħħlu għand l-Awtorità tal-Ippjanar. Il-Prim Ministru qal dan wara li ġie mistoqsi dwar applikazzjoni għal proġett ta' żvilupp f'Birkirkara. Dr. Abela qal li jekk applikazzjoni li tidħol hija non-starter, l-awtorità għandha tieħu deċiżjoni waħda li tkun ċara. Dan hekk kif għandhom jiddaħħlu biss applikazzjonijiet skont il-parametri tal-liġi u li jirrispettaw il-komunità. Il-prinċipju għalija għandu jkun u qed nibagħtu ċar ħafna dan il-messaġġ li fejn għandek applikazzjonijiet li mhumiex in linja mar-regolamenti tal-ippjanar tissottomettihomx. Għax met inti żviluppatur u tiddaħħal applikazzjoni li ma tagħmel ebda sens u li mhijiex konformi mal-liġijiet tal-ippjanar, qed tagħmel dan biex toħloq dwejjaq fil-komunità, qed tagħmel dan biex toħloq fil-komunità, qed tagħmel dan biex il-proġett tiegħek ikkontaminajtu mill-bidunet għaliex imbagħad dvarja kemm dvarja fih once li telaq fuq is-sieq il-ħażina tal-proġett se jkollu reżistenza mill-komunità. Dr. Abela sostna wkoll kif l-ewwel prinċipju fundamentali li adotta dan il-Gvern dwar l-ambjent huwa dejjem favur is-sostenibilità. Il-messaġġ tal-Prim Ministru kien li l-iżviluppaturi għandhom jersqu l-qudiem bi proġetti sostenibbli u bil-konformità mal-esiġenzi u x-xewqat tal-komunità. Tul l-intervista Dr. Abela aċċenna wkoll għaż-żjara tiegħu f'Villa Portelli fil-Kalkara li bħalissa qed isir għal xogħol ta' restawr fuqha minn Heritage Malta biex tkun tista' tibda titgawda mill-pubbliku u biex ukoll tiġi preservata. Hawn il-Prim Ministru tenna l-ħidma tal-Gvern favur aktar spazji ħodor f'pajjiżna għal familji Maltin u Għawċin e kif aċċenna l-numru ta' proġetti li għaddijin bħalissa. Intant il-Prim Ministru rimarka l-ħidma importanti tal-Kunsilli Lokali brabta ma' proġetti ta' żvilupp u l-aspett ta' sostenibilità fil-lokalitajiet rispettivi. Fost oħrajn Dr. Abela ġie mistoqsi dwar id-deċiżjoni mill-aktar pożittiva mill-Qorti tal-Appell dwar Ħondo ir-Rumien biex din l-art se tibqa' mhux mittifsa. Il-Prim Ministru qal li b'din id-deċiżjoni qed titwettaq weda oħra mill-manifest elettorali fejn aċċenna għal fatt li l-Partit Laburista minn dejjem kellu pożizzjoni konsistenti kontra kull żvilupp f'Ħondo ir-Rumien. Dan imur kontra dak li għamel il-Partit Nazzjonalista e kif meta kien fil-Gvern ħadin l-art fideh ftit wara talura lil privat u fl-2006 biddel il-pjanijiet lokali biex bekk li żviluppaturi setgħu japplikaw għal żvilupp fiha. Il-bidla li se tkun proposta se tkun waħda ċara illi tgħid illi f'Ħondo ir-Rumien ma jista' jsir ebda tip ta' żvilupp ħlief afforestazzjoni. U meta jkollok din it-tip ta' bidla fil-pjan lokali bil-fors u anzi huwa kruċjali li jkun hekk illi mmorru għal proċess ta' konsultazzjoni pubblika dan huwa proċess illi taħseb għalih il-liġi anke kieku mhuwiex hekk m'hemmx dubju li għandu jkun hemm konsultazzjoni pubblika. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-għan ta' dan kollu huwa l-viżjoni tal-Gvern favur investiment sostenibbli f'pajjiżna.